Il-kanzunet tal-baħħujin interpretata minn Christian Harding bi-klim ta' Natasha Grima u l-mużika tal-istess Grima u Charlene Grek ġiet iddikjarata r-rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2023. Harding ingħata wkoll il-premju Enzo Guzman għall-aħjar interpretazzjoni. Is-47 edizzjoni tal-konkors annwali tellet nhar is-Sibt fi Pjazza Teatru Rjal, fejn instemgħu s-16 il-kanzunetta finalista, akkumpanjati mill-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Palabela. Għal dan il-konkors ġew sottomessi b'kollox 142 kanzunett oriġinali. Il-kanzunetta rebbieħa l-baħħujin titratta dwar l-isfidi ta' persuni bi ħsibijiet ta' suwiċidju u hemm nebħa minn storja vera. Fija jinstemgħu l-ħsibijiet ta' raġel li jsiba diffiċli jesprimi l-emozzjonijiet tiegħu u li jixtieq isib minn jifhmu jgħinu. Fit-tieni post ġew Mark Spiteri Lukas u Debbie Sherry bil-kanzunetta Meraviglja, filwaqt li Katina interpretata minn Laura Bruno klassifikat fit-tielet post. Jean-Claude Vancel rebaħ il-premju għall-aħjar kantawtur bil-kanzunetta Monochrome bi klim u mużika tiegħu stess. Il-premju għall-aħjar tema soċjali Marantlon Kirkob bil-kanzunetta Duma Sarx, interpretata minn Kelsey Bellante.